Il-Ministeru għall-Agrikoltura, is-Sajd u d-Drittijiet tal-Annimali nieda regolamenti ġodda relatati mal-kummerċ ta' prodotti agrikoli ta' Malta u mas-swieq Maltin għall-kummerċ agrikolu li se jagħtu garanzija lix-xerrejja li l-prodott li jixtru huma mingħand bdiewa lokali Awċin u Maltin. Dawn ir-regolamenti huma mfasslin biex jipprovdu appoġġ dirett lil bdiewa, lil produtturi lokali, lix-xerrejja u lill-aġenti tal-beħ, filwaqt li jsaħħu l-fiduċja tal-konsumaturi fil-prodotti agrikoli lokali. F'konferenza tal-aħbarijiet, indirizzata fost l-oħrajn mill-Ministru responsabbli Anton Refalo, intqal li fost il-bidliet prinċipali introdotti fir-regolamenti hemm użu ta' kaxxi uffiċjali identifikati għal prodott agrikolu lokali biss, tikketti obbligatorji għal prodotti mibjuwa mill-pitkalija u proċess tal-laqat mal-operaturi tas-settur. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Food Agency, Brian Vella, spjega li dawn ir-regolamenti jagħtu lill-konsumatur l-opportunità li jkunu jafu minn fejn ġej l-ikel li qegħdin jikkonsmaw. Il-passaport tal-prodott li ħajoħroġ mill-pitkalija. Il-passaport għaliex ħatati identità lil prodott għaliex il-prodott li ħaj imur fil-kaxxi tal-pitkalija fil-kaxxi tagħna ma jistax jiġi mibdul jew jiġi replaced prodott ta' barra ġol kaxxi tal-pitkalija kif ukoll ħajati l-konsumatur aktar traċċabilità għaliex ħajkun hemm tikketti moħħlin mal-kaxxi fejn ikun jistgħu jagħtu l-istorja l semmejt passaport l-istorja tal-prodott minn fejn ġejn sakemm wasal biex jinxtara għand il-konsumatur. Il-Ministru Refalo spjega li permezz dawn ir-regolamenti qed titwettaq weda oħra elettorali. Qegħdin jġibu iktar trasparenza, kontabilità u qegħdin fl-istess ħin jagħmlu reżiljenza għall-isfidi li għandna tal-lum u ta' għada. Importanti wkoll li qegħdin nagħmlu ġustizzja soċjali anke mal-konsumatur fl-istess ħin qegħdin jiġġieldu il-problemi kbar tal-food waste u anki tal-frodi fl-ikel. Uffiċjali mill-Malta Food Agency se jkollhom l-awtorità biex jassessjaw il-każi filwaqt li jipprovdu dritt ta' informazzjoni u azzjoni lil dawk involuti. Bħala parti minn dan il-proċess, ukoll se titnieda kampanja ta' informazzjoni u reklamar biex l-operaturi kollha fis-settur u l-konsumaturi jkunu informati b'mod ċar u prattiku dwar dawn il-bidliet regolatorji.